Quddiem il-qorti wara li kkontestaw il-mandat ta' inibizzjoni tal-Air Malta, l-ALPA li hija l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Piloti kienet evażiva meta mitluba tagħti d-dettalji ta' x'qed titlob mill-Air Malta. Talbiet li qed isiru fi żmien sensittiv għall-kumpanija li bilan li tibqa' teżisti qed tinnegozja ma' sieħeb strateġiku. Ma nħoss illi dan huwa l-mument illi wieħed joqgħod jiddibatti da' ċifri kif wieħed jifhem bej 50,000 u 150 euro hemm differenza enormi. Jiena bdejt billi għadt illi hawnhekk ġol l-edifiċċju tal-qorti l-ixju prinċipali li aħna ħanippruvaw ma nħallux il-qorti tħalli lil min irid ixekkel id-dritt ta' assoċjazzjoni biex jieħu azzjoni industrijali. L-issues l-oħra jiġu diskussi mal-mejda. Meta mitluba jagħmlu t-talbiet tagħhom pubbliċi l-avukat Edward Gazzostna li dawn isiru biss wara li jintlaħaq ftehim bejn iż-żewġ partijiet. Nifhem li eventwalment la jintlaħaq ftehim u aħna rridu ħanamilha ċara li jintlaħaq ftehim anki sat-tnej li għadda stess kien hemm diskussjonijiet li kienu għadhom għaddejjin. Sfortunatament jidher li hemm xi issues li qbil fuqhom ma tmemx. Meta mistoqsik it-talbiet tagħhom li minn rapporti fuq il-medja jidhru li ammontaw għal madwar 6 miljun euro jħoss li ser ikunu ta' piż fuq il-linja nazzjonali tal-ajru, il-President Dominika Zoppardi sostna li ma jistax jitkellem fuq id-dettalji tal-ftehim. Mhux leċtu bħalissa li nitkellmu fuq figuri, però dak il-miljuni li qegħdin semmu out ħafna. L-ALPA sostnew li dan il-mandat ħasat lil kull min għandu l-qalbu drittijiet tal-ħaddiema għal xi huwa dritt fundamentali li jistgħu jagħmlu azzjoni industrijali. L-avukat li tkellem f'isem l-ALPA stqar li din l-assoċjazzjoni m'għandix f'moħħha li tkun taxkil għall-linja nazzjonali tal-ajru. L-ALPA sostniet li l-aktar ħaġa li tħassibhom hija l-kwistjoni tas-sensi u t-tnaqqis drastiku tal-vjaġġi li qed jagħmlu. Intant il-ġimgħa ser jibda jinstema' l-mandat ta' inibizzjoni fil-qorti. Il-mandat ġie ppreżentat mill-Linja Nazzjonali tal-Ajru fid-dawl ta' theddida ta' strajk li jista' jiswa l-kumpanija man €900,000 kuljum. Il-mandat jitlob li ma tittieħedx azzjoni industrijali li tista' tkun tippreġudika l-operat tal-kumpanija f'mument sensittiv ħafna, b'mod partikolari azzjoni li tipperikola s-sostenibilità finanzjarja.